L-autopsi li saru l-ħadd fuq Gregory O'Brien ta' 43 sena u ibnu Logan ta' 5 snin xeħtu aktar dawl dwar id-disgrazzja li laqtet lil familja O'Brien kmin il-ħadd filgħodu. Sorsi qrib TVM News qalu li l-eżamijiet mediċi konfermaw li kemm il-missier kif ukoll ibnu ġarbu ġrieħi gravi f'diversi partijiet vitali tal-ġisem, fosthom frasom, fonqhom u f'sidierhom. Dan kawża ta' daqqiet mill-iskrun tad-dajsa li ħabtet mad-dingiżajri li kienu fuq fil-baħar tal-Ġnejna. L-istess spjegaw li l-ġrieħi kienu fatali u li Gregory u Logan mitu mill-ewwel mad-daqqa. L-istess sorsi spjegaw li l-każ għadu miftuħ beraħ. L-investigaturi għadhom għaddejjin bl-investigazzjonijiet tagħhom biex jistabilixxu bi preċiżjoni kif ġrat din id-disgrazzja. Fost oħrajn il-pulizija ħadet ukoll il-verżjoni ta' sit id-dajsa li kienet involuta f'dan l-inċident traġiku. Ingħad li l-investigaturi qed janalizzaw kull xorta ta' informazzjoni biex jiġi stabilit f'liema ċirkostanzi kienet qed tinsaq id-dajsa u fuq kollox b'liema veloċità kienet għaddejja. Mill-investigazzjonijiet irriżulta li kollox ġara ftit minuti wara li Gregory, li kellu passjoni kbira għal baħar, u ibnu Logan kienu għadhom kif niżlu minn fuq dajsa oħra li kienet ankrata l barra mill-bajja tal-Ġnejna u marru dawra bid-dingi. Il-katavri tagħhom instabu bla ħajja mill-membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili wara tfittxija fil-baħar ikkoordinata mill-Forzi Armati ta' Malta. Il-Maġistrat tal-Asta ġew mifsud li kmien il-ħadd filgħodu kien fuq il-post tad-disgrazzja għadu għaddej bl-inkjesta maġisterjali li mistennija tkompli titfa' aktar dawl dwar dan l-inċident. Ma ħadhom għaddejjin ukoll l-investigazzjonijiet tal-Pulizija.